Il-karozzi Ford ilhom 90 sena iterqu fit-toroq ta' pajjiżna. Il-kumpanija Gazan żammit iċċelebrat id-90 anniversarju mindu l-mibki Joe Gazan iffirma l-ftehim mal-kumpanija Ford biex dawn il-karozzi jibdew jinbiegħu f'pajjiżna. B'waħda mill-ewwel karozzi tal-għamla Ford li daħlu pajjiżna fl-isfond, iċ-Chairman Joseph Gazan saħaq kif minn hemmhekk beda vjaġġ twil u ta' ħafna suċċessi fis-settur tal-beħ tal-karozzi. Mal-Ford Motor Company 90 sena huma ħafna. Fil-fatt aħna t-tieni pajjiż fid-dinja li ġibna l-Ford franchise fil-1928 missieru kien ġabha. Ovvjament aħna bil-Ford kulħadd jaf kemm għandna tajba Malta. From mill-Ford aħna mbagħad kabbarna Gazan Group ġo osma differenti, allura d-data importanti ħafna lilha. Is-Sur Gazan saħaq li l-qagħda ekonomika ta' pajjiżna bħalissa qiegħda tkompli tħeġġeġ l-investiment. Mhux dubju l-klima ekonomika ta' pajjiż bħalissa hija tajba ħafna. Ħafna xogħol, ħafna negozju, ħafna investiment. U aħna il-ditti Maltin li qegħdin naħdmu fiha di qegħdin investu wkoll u nkabbru magħha. Għaw xogħol bħalissa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li kien preżenti għaċ-ċelebrazzjoni saħaq li kumpaniji bħal dawn huma xhieda ta' kemm għandna nemmnu fl-ekonomija ta' pajjiżna li ma tirrappreżentax biss stabbiltà u sigurtà iżda wkoll ekonomija li kull ma jmur dejjem tikber u timxi l quddiem. Qal li għalkemm il-Gvern għandu pjan fit-tul u pajjiżna sejjer tajjeb, il-quċċata għadha l-bogħod. Irrimarka li għalkemm ir-rata ta' tkabbir tista' tiġi kontrollata, din ma tistax titwaqqaf. Bil-Prim Ministru jsostni li l-budget ta' ġimagħtejn oħra se jkun xhieda ta' dan. U għatem jgħid li kif Malta saret ċentru għall-blockchain, il-qudiem nistgħu naraw Malta li tkun iċ-ċentru tal-karozzi li jitħadmu bl-elettriku.